jistaqsi, kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. F'attività politika f'Ħażabbar il-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej mhumiex tal-partiti iżda jiddeterminaw x'Malta rridu u x'Malta se jkollna. Dan fl-isfond ta' oppożizzjoni li f'kull okkażjoni li jkollha tipprova xxekkel il-ħidma ta' Gvern Laburista. Fil-fatt Dr. Abela rimarka li nofsinhar tal-pajjiż jaf minnu l-establishment tal-Partit Nazzjonalista għaliex da id-deċiżjonijiet li ħa fil-passat bħad-deċiżjoni li jintuża l-aktar żejt li jniġġes il-heavy fuel oil li fejna naħa tisfel tal-pajjiż bitra iswed. L-establishment poġġa wkoll impjanti ta' riċiklaġġ li jerħu l-irwejjaħ f'dawk in-naħat literalment proġetti li ma ritħadd. X'ma jafx min huwa l-establishment minnu min-naħa tisfel ta' pajjiżna. Da żgur li jaf għax dak kienu d-deċiżjonijiet li ħadu għalikom dak l-establishment li l-poplu xeħtu u tefaw il-barra u le mhux se jwaqqafna milli nkomplu nwettqu l-pjan li jaħnanna l dan il-pajjiż. F'diskors sot il-Prim Ministru qal li d-differenza ċara bejn Partit Laburista fil-Gvern li jżomm kelmtu mal-wedjiet li jagħmel u oppożizzjoni li fi żmien li kellha l-poter kienet bistibat il-kontijiet għax il-partit tal-awsterità. Hawn semma sfidi li affaċċja pajjiżna iżda dan il-Gvern qatt ma qata' qalbu u anke meta kien hemm attakki kontra pajjiżna iġilet favur l-interess ta' Malta. Dr. Abela fakkar kif lejli d-deċiżjoni dwar il-Grey List mill-FATF, il-kap tal-Oppożizzjoni bat itra kontra pajjiżna iżda għax bħala pajjiż konna maqudin rebħet Malta. Intant irrimarka wkoll kif f'okkażjoni oħra fejn il-Partit Nazzjonalista preżenta l-kandidati tiegħu għall-elezzjonijiet, minflok il-kap Bernard Gregg tkellem dwar il-ħidma tagħhom għal pajjiżna, infexx jitkellem dwar min se jattakkaw. Il-Partit Nazzjonalista dwar xiex tkellem. Tkellmu dwar min huma kontra. Tkellmu dwar min se jiġġildulu. Tkellmu dwar lil min se jkissru. Tkellmu dwar kif se jippruvaw jirbħu lura l-poter. Tkellmu għalihom infushom, ma tkellmux għalikom. U biex jagħmlu dan jaslu jaħdmu kontra Malta. U għalulna mbagħad li għalejk vera kontra Malta ma għalejk kontra Malta. F'Ħażabbar il-Prim Ministru semma wkoll proġetti ambjentali importanti bħal dak ta' San Clement fejn irridu nkomplu nestendu dan il-park li jgawduh il-familji. L-istess bħal proġett li sar f'Taqali fiż-żona għal kunċerti fil-Park Nazzjonali ta' Malta. U nistedinkom morru mill-lum wara nofsinhar mal-familji tagħkom, gawdu l-ġurnata, strieħu mal-eżistakom f'dal-post, f'dal-pajjiż sabiħ.